Kumpanija li tispeċjalizza f'servizzi ta' diżinfezzjoni għaddejja b'ħidma biex tiffumi gaż-żoni pubbliċi tar-residenzi tal-anzjani kollha. Fuq bażi volontarja il-kumpanija bdiet b'din il-ħidma mir-residenza ta' San Josep u fil-ġranet li ġejjin ser tkompli l-qpija tar-residenzi. Id-direttur maniġerjali tal-kumpanija Jason De Giorgios qal li dawn is-servizzi qed jingħataw biex huma wkoll jgħinu fil-ġlieda kontra l-COVID-19, fl-istess waqt li jiġi assigurat il-benessere tal-anzjani. Sanondaf, il-kumpanija li tispeċjalizza fid-diżinfezzazzjoni illumina qiegħed mal-gvern biex tiġġieled kontra battarja erida tal-COVID-19 biex inserħu moħħ l-anzjani ta' Malta Għawdex biex ikunu protetti kull ħin kull moment. Is-segretarju parlamentari Silvio Parnis faħħar il-proattività ta' din il-kumpanija li qed tissarraf ġest nobli f'dan iż-żmien diffiċli. Xogħol sar fuq barra tad-djar tal-anzjani għaliex ħadd naħsib ukoll li ġewwa ma jidħlux persuni oħra biex kemm jista' jkun ukoll nkunu nistgħu noħorġu minn din l-isfida li laqtet lid-dinja kollha. Biex f'dan il-moment ta' prova għall-komunità Maltija, kulħadd qed jingħaqad u jagħmel il-parti tiegħu biex juri kemm verament il-poplu Malti għandu qalb li taf tħobbu tgħin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.